Il-programm Ewropew Play Volleyball Grow With It se jibda jsir f'Malta. Dan wara li s-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ iffirma ftehim mal-Konfederazzjoni Ewropea tal-Volleyball u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Volleyball. Permezz ta' dan il-ftehim pajjiżna se jibbenefika minn għotja ta' apparat tal-volleyball filwaqt li se jingħata aċċess għal pjattaforma ta' tagħlim virtwali mill-Konfederazzjoni Ewropea tal-Volleyball. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima tkellem kif dan il-programm li se jintroduċi numru ta' tfal għall-isport tal-volleyball għandu lan li jtejjeb il-kundizzjonijiet tas-saħħa u dawk soċjali f'pajjiżna. Bħala gvern qegħdin nagħtu l-appoġġ sħiħ tagħna propju lill-Federazzjoni Lokali tal-Volleyball ġewwa pajjiżna, appoġġ li qed jissarraf riżultati tanġibbli li permezz tiegħu jkun hemm ftehim ma' federazzjonijiet internazzjonali fejn f'dan il-każ partikolari ħankun qegħdin naraw propju illi jingħata għarfien u anke apparat illi jinsa biex dan l-isport jidħol anke fl-iskejjel. Onorat b'dan il-ftehim, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Volleyball Edward Gatt stqarr kif dan il-ftehim mistenni li fil-futur jirriżulta fi skwadri nazzjonali tal-volleyball ta' kwalità aħjar. Permezz dal-ftehim ħankunu nistgħu ikonna għodda blalen li se jingħataw fl-iskejjel biex it-tfal jistgħu jilagħbu l-logħba tal-volleyball, l-logħba tal-volleyball issir iktar popolari u nittamaw li l-isport tagħna jikber iktar mill-ground rules. Il-President tal-Konfederazzjoni Ewropea tal-Volleyball Aleksandar Boricic stqarr li bħala konfederazzjoni għandhom lan jintroduċu dan il-programm madwar l-Ewropa kollha sabiex dan l-isport ikompli jikber.